Il-kampanja Start, kampanja li qed tittella mill-Forum Żgħażagħ Laburisti bilha li tressaq kandidati żgħażagħ ġodda lejn il-Partit Laburista. Kampanja li jisla waslet fir-raba' stadju tagħha, stadju fejn matulu ser jibdew jittellaw numru ta' laqgħat fil-lokalitajiet fejn f'Marzu li ġej ser jinżammu l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. L-ewwel laqgħa ser tiġi organizzata nhar il-Ħamis li ġej fir-Razzett l-Antik f'Ħalqormi. L-ewwel fażi tal-kampanja Start kienet ir-reklutaġġ ta' kandidati għall-elezzjoni ta' Marzu 2012 fejn kellna rispons tajjeb ħafna u issa se nkunu qegħdin inniedu t-tieni fażi tal-kampanja. Sa t-tieni fażi tal-kampanja se nkunu qed induru lokalitajiet differenti, nibdew nhar il-Ħamis Ħalqormi u nkomplu għaddejjin f'lokalitajiet oħrajn biex niltaqgħu ma' NGOs u għaqdiet firħula differenti biex ukoll ninvolvu u nintroduċu lilhom il-kandidati l-ġodda li se jkollna fuq it-ticket tal-partit. Matul dawn il-laqgħat li ser jibdew jiġu organizzati f'numru ta' lokalitajiet, il-kandidati ser jkunu jistgħu jintaqgħu jitkellmu ma' laqdiet tal-lokal u kif ukoll ma' residenti. F'istqarrija Start qalet li l-ammont kbir ta' żgħażagħ li ser jikkontestaw dawn l-elezzjonijiet lokali f'isem il-Partit Laburista huwa sinjar ċar ta' kemm il-Partit Laburista jagħti opportunità liż-żgħażagħ sabiex iħallu impatt fuq il-politika. Dawk kollha li jixtiequ aktar informazzjoni fuq il-kampanja Start jistgħu iżuru s-sit elettroniku www.start.org.mt.